fl-ittra lill-Efesin, kapitlu 2, vers 4, l-Apostol Pawlu jikteb hekk. Imma Alla li huwa għani fil-ħnina għall-imħabba kbira tiegħu li biħabna, ukoll meta konna mejtin fid-dnubiet tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. Bil-grazzja intom salvati. U għajjimna flimkien u qiegħdna flimkien fis-smawiet fi Kristu Ġesu biex fi żminijiet li ġejjin juri l-għana tal-għaġeb tal-grazzja tiegħu fit-tjieba tiegħu permezz ta' Kristu Ġesu. Għax bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. U dan mhux minn konfuskom, dan huwa don ta' Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Għax aħna xogħol tiegħu maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba li Alla ħejja minn qabel biex aħna nimxu fihom. Il-messaġġ meravigliuż tal-Iskrittura Mqaddsa huwa li fil-waqt li l-bniedem qiegħed jaħrab minn Alla u ma jċaf bih, Alla qed ifittex il-bniedem. U din tagħtina speranza, tagħtina tama tajba illi fil-waqt li jiena kattiv dwar innifsi u ma nixtieqx il-ġid vera tiegħi nnifsi. Il għaliex ma rridx naf b'Alla, Alla ifittex il-bniedem. L-Iskrittura tiddikjara illi m'hemm ħadd tajjeb l anqas wieħed. Il-koll ħarġu l-barra mit-triq, il-koll żvijajna kulħadd bil-ideat u l-ideoloġiji u r-reliġjon tiegħu, però Alla jfittex il-bniedem. Alla saħansitra bat l-ibnu Ġesu biex bħala ir-raj tajjeb jiġbor fiħdanu, jiġbor bħala merla waħda lin-nies ta' Alla. U l-Apostol Pawlu hawnhekk f'din il-silta li għadni kif rajtilkom jiddeskrivilna, jikkummenta dwar kif Alla bil-grazzja tiegħu irranġa l-sitwazzjoni skabruża li aħna konna fiha. Meta ngħid bil-grazzja tiegħu ġifieri Alla fil-waqt li kien ikun ġust, kien ikun rett, kieku kundanna jew jikkundanna lil kulħadd għal pwini tal-infern, però Alla ma għamilx hekk. Alla jixtieq u difatti qiegħed isalva, qiegħed isejjaħ nies għal innifsu biex igawduh, biex igawdu xirka u komunjoni miegħu, mhux biss fi żmien imma wkoll għall-eternità. U allura l-Apostol Pawlu fil-waqt li jaċċentwa, jenfasizza il-ħniena ta' Alla. Il-ħniena li Alla jesprimija ma' nies illi ma ħaqilhomx, illi ħaqhom il-ġudizzju ta' Alla. Mentri Alla minflok ma jiġġudikana juri ħniena magħna. Il-ħniena diġà urija fil-li tal-ibnu Ġesu fuq is-salib, lotja li ma titfissirx bil-kliem sabiex bih issa aħna rikonċiljati ma' Alla. Imħabbin ma' Alla. Però min igawdi din il-rikonċiljazzjoni huma dawk illi jilqgħu din l-aħbar. Illi jekk kif aħna nisimgħu l-istorja dwar Ġesu Kristu, l-inkarnazzjoni tiegħu, il-ħajja perfetta tiegħu, il-mirakli t-tagħlim tiegħu, il-passjoni, il-mewt, il-qawmien mill-mewt u tluħ tiegħu fis-smawiet. Bittama li Kristu wkoll qatt jerġa' jiġi fl-aħħar jum. Din hija l-ġrajja tal-Evanġelju. Dan huwa l-emil tagħna. U Alla jridna li aħna nilqgħu din il-bxara bil-ferħ il għaliex hija l-qawwa tiegħu għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Mhux għal kulħadd in ġenerali ma' dawk kollha illi jemmnuha. Għal dawk kollha illi jilqawha. Hawnhekk l-Apostol Pawlu jgħid illi Alla Sinjur fil-ħniena tiegħu għall-imħabba kbira tiegħu li bija ħabna wkoll meta konna mejtin fid-dnubiet. Ġifieri mhux qed jitlob xi ħaġa li hu għamel u aħna nagħmlu l-parti tagħna. Imma salvazzjoni hija totalment, kompletament il-ħidma tiegħu favur tagħna. Tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. U Pawlu jaġġel jgħid bil-grazzja intom salvati. Il-grazzja hija l-intervent, il-ħidma tagħna favur il-bniedem. Meta il-midneb ħaqqu kastik, Alla jinkurunah bit-tjieba tiegħu. L-istess bħalma il-liben il-ħali wara li berba il-ġid ta' missieru f'ħajja żienja, meta waqaf il-aks dak liben fost il-ħnieżer jaħseb u jirrifletti u jgħid
il-qaddejja ta' missier kemm għandhom ħobs bix-xaba u jien qed hawnhekk immut bil-ġuħ. Ħanqum immur lura missieri. U ngħidu missier nibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jisħoqlix illi inkun wieħed minn qaddejja tiegħek. U allura il-liberek għamel mar u il-missier kif raħ laqgħu għamillu festin iċċelebraw flimkien u l-missier feraħ. Hekk ukoll Alla fis-smewwiet jifraħ għal kull bniedem li jindem, li idur lejh. Għaliex hemmhekk naraw dik ir-rikonċiljazzjoni li Kristu ħadem fuq is-salib qiegħda isseħħ fil-każ partikolari tagħna. Alla qajjimna qiegħdna flimkien fis-smewwiet fi Kristu Ġesu sabiex fi żminijiet li ġejjin juri r-rikkezzi tal-ħaġeb tal-grazzja tiegħu. Ġifieri n-nies illi għad ikunu miġmwejn fil-ġenna għada pitada se jkunu esibizzjoni fenomenali, esibizzjoni grandjuża ta' kemm Alla kapaċi jħobb. Trofej tal-grazzja tiegħu. Trofej illi aħna se nkunu prova konkreta illi Alla ta' bilħaq huwa mħabba. Bħamet l-Apostlu Ġwanni. Alla huwa mħabba. F'dan deret l-imħabba tal-Alla. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma x'hu ħabna. U bad libnu biex ikun il-mezz tal-maħfra għal dnubietna. Din hija l-imħabba tal-Alla. Pawlu jkompli biex jgħid illi intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. Fidi f'xiex? Jiena saqsija fidi f'min? Il-fidi tagħna tkun esklusivament f'ibnu Ġesu Kristu. Bibja sejjaħlu l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna, l-alfa u l-omega tal-fidi tagħna. Il-fiduċja tagħna, d-dipendenza tagħna għandha tkun biss u kollha kemm hi f'ibnu Ġesu Kristu. Bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi u dan mhux minnkom infuskom. Mhux qed aħna konna kapaċi nħolquha dil-fidi fina. Imma din hija don ta' Alla, hija għotja ta' Alla. Alla li jaħdem fil-qalb tal-bniedem biex minn qalb tal-ġebel jittrasforma jielu f'qalb tal-laħam, qalb li tħoss, qalb li tkun tixtiequ lil Alla. Qalb li bija allura l-bniedem idur lejn Alla. Għalhekk Pawlu jaġġel jgħid mhux mill-opri biex ħadd ma jtaħar. Mhux għax jiena ipparteċipajt fis-sakramenti għalkemm huwa tajjeb li aħna nieħdu sem li nkunu mamda u li nieħdu sem mill-ikla tal-mulej. Lanqas għax jiena provajt ngħix tajjeb, Pawlu hawnhekk jinnega mhux mill-opri, mhux mill-opri. Il-maħfra ta' Alla tiġina bil-grazzja tiegħu. Għax hu jixtieq li juri din it-tjieba tiegħu magħna. Ma allura l-Kristjan meta jirċievi l-maħfra minn għand Alla, isaqsilu nnifsu jgħid issa x'se nagħmel? X'se jkun il-pass li jmiss? Kif ipoġġiha l-Apostlu Pawlu hija sabiħa wisq. Għax qed aħna xogħol tiegħu maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba li Alla hija minn qabel biex aħna nimxu fihom. Il-Kristjan huwa salvat bil-grazzja, jirċievi l-maħfra minn għand Alla ħanin, jirċievi l-ħajja eterna, u dik il-ħajja eterna, il-Kristjan jgħixha f'imġiba ġusta, f'imġiba ta' imħabba l-proxmu tiegħu. Pawlu jgħid aħna xogħol tiegħu. Mill-bidu sa tmiem aħna l-opra ta' Alla. Alla x'kapaċi jagħmel bina, minn nies midinbin Alla jagħmilna qaddisin. Min nies imbedin minnu Alla jqarribna lejh. Min nies illi ma rridux nafu b'Alla, Alla tina qalb illi tfittxu, illi tixtiequ, illi tixtieq ukoll illi sservih mingħajr biża' il-jiem kollha ta' ħajjitna. Li tkun Kristjan huwa privileġġ kbir, il għaliex tkun irċivejt lotja ta' Alla illi ma titfissirx bil-kliem. U dan din hija x-xewqa tiegħi illi int li qed tismani illum tasal biex taraf illi mingħajr il-grazzja ta' Alla kien ikun aħjar illi l-bniedem ma jkun twiela xejn. Ma bil-grazzja ta' Alla aħna ta' bilħaq insiru sinjuri, insiru werrieta tal-ħajja ta' tejjana. Grazzi.